Fl-2025 Malta komplet tirreġistra tnaqqis fil-kriminalità brata li t-tieni l-inqas fl-istorja tal-pajjiż wara s-sena tal-pandemija. Dan ħareġ minn rapport li stħarreġ il-kriminalità f'Malta Għawdex u li ġie ppreżentat fl-laqgħa tal-Kabinett tas-Sigurtà mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u mill-Kriminologu l-Professur Xavier Formosa. Ir-rapport juri wkoll li Malta tinsab fit-12 post fost l-aktar pajjiżi siguri fid-dinja minn total ta' 164 pajjiż. Il-Kummissarju Gafà spjega li l-aktar reati komuni s-sena li għaddiet kienu s-serq, danni fil-proprjetà, il-vjolenza domestika, il-frodi u kaġunar ta' ġrieħi. Ir-rapport jindika li r-rata ta' kriminalità naqset b'6.5% meta mqabbel mal-2024, imqabbel ma' 20 sena ilu din naqset b'41%. Il-Kummissarju nnota tnaqqis ta' 15% fis-serq. Żied li llum f'Malta isiru medja ta' 8 serqiet għal kull 1000 persuna, tnaqqis ta' 71% mill-2005. F'Għawdex is-serq midjar naqas b'77%. Fl-istess sena il-Pulizija għamlu wkoll l-akbar qbit ta' droga kokaina u kannabis grass fis-suq lokali. Madwar nofs tunnella ta' droga b'valur ta' aktar minn 14 miljun euro. Il-Kummissarju Gafà osserva li l-kriminalità qed tinbidel filwaqt li naqset dik fiżika qed jiżdiedu reati li jsiru online jew bejn l-erba' ħitan ta' djar. Fil-fatt fl-aħħar 5 snin żdied bi 68% ir-rapportar ta' każijiet ta' vjolenza domestika. Żieda li ntqal tirrifletti aktar għarfien u aktar nies li jresqu l-każijiet tagħhom quddiem l-awtoritajiet. Semma wkoll tnaqqis fil-midruba u l-fatalitajiet f'inċidenti ta' traffiku. Min-naħa tiegħu il-Kriminologu l-Professur Xavier Formosa spjega li minkejja li żdiedet il-popolazzjoni mill-2005 ir-reati naqsu b'madwar 3000. Il-Professur Formosa qal li dawn iċ-ċifri juru li Malta tibqa' pajjiż sigur u li r-riżultati huma frott strateġiji fit-tul u aktar ħidma fil-prevenzjoni tal-kriminalità.